Wara li l-konsorzju privat Electrogas li bena l-Power Station tal-gas kiseb il-finanzjament ta' 550 miljun euro minn 9 banek internazzjonali fost l-aqwa fid-dinja, l-ekonomista Alfred Mifsud saħaq fuq kemm il-pajjiż ibbenefika għaliex il-gvern kien ħareġ il-garanzija bankarja sakemm għadda wkoll il-proċess rigorus tal-Unjoni Ewropea. Issa li l-Unjoni Ewropea approvat is-Security of Supply Agreement u ġie fermat il-ftehim, allura l-gvern seta' jirtira dik il-garanzija. Il-benefiċċju ta' da kollu kien illi flok issa kieku stennejna għadna qed nibdew nibnuh il-proġett huwa lest, l-proġett huwa lest kien possibbli li jorħsu il-kontijiet ta' dawdu l-ilma kieku ma kienx ikun possibbli, kieku għadna qed nibnuha. Il-gvern vera ħal riskju meta ħareġ il-garanzija ma tħallas sew ta' dak ir-riskju. Is-sur Mifsud b'esperjenza kbira fil-qasam ekonomiku spjega li r-riskju li l-gvern ħa kien wieħed ikkalkulat u minnu l-pajjiż daħħal il-flus. Tal-li ħareġ il-garanzija l-gvern, iċċarġa lill-Electrogas fees tal-garanzija ta' 12 miljun. Dan sar għaliex peress li l-banek kienu silfu kontra l-garanzija tal-gvern, allura l-Electrogas setgħu jisilfu brata tal-imax inqas għax kien hemm is-sigurtà tal-garanzija tal-gvern. U allura il-gvern tal-li ħareġ il-garanzija ċarġa biex jieħu lura dak il-benefiċċju li gawdew l-Electrogas mill-fatt li kien ħareġ garanzija. Fid-dawl il-garanzija tal-gvern li kienet tammont tal-5% tal-prodott domestiku gross issa waqgħet Alfred Mifsud temme ħares il-qoddim lejn prospetti aħjar li mistennija jirramarkaw għalihom l-aġenziji ta' kreditu internazzjonali. U jiena niftakar li waħda mir raġunijiet li Moody's kienu qed jgħidu qed jgħidu għax aħna mhux biss kemm qed nieżel id-dejn naraw imma hemm dak li jsejħulhom tal-garanziji, contingent obligations tal-gvern. Contingent obligations jiġifieri huma mhumiex obbligazzjonijiet diretti, ma jistgħu jsiru jekk ikun hemm claim fuq il-garanzija. Il-fatt li issa dil-contingent obligation ma diċ teżisti għaliex il-garanzija ġiet irtirata, dina ovvjament se jagħti boost il-credit rating ta' Malta